Waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Awtorità ta' Xandir, il-Ministru Tonio Fenek iddikjara li m'għandu l-ebda intenzjoni li jirreżenja minn membru parlamentari jekk il-Partit Laburista jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U dan minkejja li l-istess Tonio Fenek ilu ġimgħa sieħa jattakka b'qawwa din il-proposta. Iżda l-mexxej Laburista Joseph Muscat qed jgħid li jekk il-pjan tiegħu ma jirnexxix hu ħajrreżenja. Jekk il-pjan jirnexxi. Inti tirreżenja tal-li kont żbaljajt fil-kritika tiegħek iva jew le? Biex jirnexxi il-pjan ta' Joseph Muscat li tkun fil-gvern u jien fl-oppożizzjoni ġiva nkunx ministru ma nistax nirreżenja. Jien għandi responsabilità, Chris, li niftaħ għajnejn in-nies. Dak hi r-responsabilità tiegħi. Tonio Fenek ftaħar li hu l-bqija tal-Gvern Nazzjonalista għandhom kredenzjali ambjentali biex imorru quddiem il-poplu b'wiċċhom minn quddiem. U minkejja li kien fil-kabinet li approva d-deċiżjoni biex il-power station tal-BWSC taħdem bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes, skont Tonio Fenek, Gvern Nazzjonalista dejjem investa f'enerġija nadifa. Allora nistaqsik x'kredenzjali għandek biex tagħmel din it-tip ta' kritika fil-konfront tal-pjan tal-Partit Laburista. Għandna kredenzjali li mmorru quddiem il-poplu wiċċna minn quddiem bihom. Għaliex kien dejjem Gvern Nazzjonalista li f'dik li hija l-istrateġija tal-enerġija ta' pajjiżna dejjem mar għal dak li huwa sistemi tal-enerġija dejjem aktar notfa. Skont Fenek, Gvern Nazzjonalista tant investa f'enerġija nadifa li jekk wieħed imur dan li mara lanqas jara partiċella waħda ħirġa mill-power station. X'ir-realtà? Il-power station il-ġdida tuża l-iktar żejt nadif fil-kategorija tal-fuel oil u mhux kif qed tgħidu intom l-iktar żejt iħammeġ u jiena Jonathan nistiednek. Mur sa delle mara, ħares lejn iċ-ċumnija, ma tarax lanqas partiċella waħda ħirġa miċ-ċumnija. Ftit sigħat wara li Standard & Poor's irrevetit l-isfel is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna u elenkat id-dejn bħala wieħed mill-fatturi ewlenin għal din id-deċiżjoni, Tonio Fenek qal li wara kollox li pajjiż ikollu d-dejn mhix xi ħaġa negattiva. L-ewwel net irid nenfasizza illi li pajjiż ikollu dejn fih nifsu mhuwiex kriterju negattiv. Mitlub jikkummenta dwar ir-referenza li għamle Standard & Poor's dwar il-budget, Tonio Fenek qal li l-fatt li l-gvern ma rnexxilux jgħaddi l-budget ħolo element ta' inċertezza. L-ewwel net illi l-budget ma ddix. U dan ippreokkupa l-Standard & Poor's għaliex daħħal f'pajjiżna element ta' inċertezza